Diversi awtoritajiet lokali fosthom dawk regolatorji tas-servizzi finanzjarji u l-Korp tal-Pulizija qed jiġu mħarrġa minn Scotland Yard dwar il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus biex jiġi ffinanzjat it-terroriżmu. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna fisser dan waqt li attenda l-sessjonijiet ta' taħriġ dwar temi marbuta mal-ġlieda kontra l-kriminalità organizzata. Waqal il-Gvern tant huwa impenjat fil-ġlieda tiegħu kontra l-ħasil ta' flus li aċċetta l-offerta tal-Ministru għall-Intern tar-Renju u ġab il-Pulizija metropolitana tar-Renju biex taqsam l-esperjenzi tagħha mal-awtoritajiet Maltin. Bħala parti mill-programm li Malta għamlet lilha nnifisha biex tapgrejdja l-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u t-terroriżmu, kellna bżonn l-għajnuna ta' pajjiżi barranin għandhom ikbar esperjenza u esperjenza aktar twila għaliex is-sajż tagħhom jippermetti. L-għan tat-taħriġ huwa li jipprovdi stampa sħiħa tal-affarijiet li jistgħu jgħinu jew ikunu ta' riskju u dak li jista' jkun ta' teddida l-istituzzjonijiet finanzjarji. Dan apparti li jintefa' dawl dwar l-irwoli u responsabiltajiet tas-settur privat fejn jidħlu rapporti suspettużi ta' attività ta' terroriżmu finanzjarju. Il-Ministru Scicluna qal li hemm ħsieb li titwaqqaf aġenzija speċjalizzata sabiex tiġi miġġielda l-kriminalità organizzata u għalhekk għaddejjin taħdidiet mal-Ministeru għall-Intern Ingliż biex l-Aġenzija Maltija ikollha mudell fuq xi trid tħares biex taqdi funzjoni aħjar. U għatenna li f'dawn l-aħħar snin żdiedu r-riżorsi disponibbli biex tassew tiġi miġġielda l-ġlieda kontra l-ħasil ta' flus u l-iffinanzjar tat-terroriżmu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.